it-traduzzjoni tal-Qudiesa mill-Latin għal Malti kellha sehem importanti sabiex il-Malti jingħata status ola. Ir-Reverendu Dr. Jesmond Manikaro iltaqa' magħna sabiex jirrifletti fuq it-traduzzjoni tal-Qudiesa għal ilsienna. Il-Qudies qabel il-Konċilju Vatikan it-tieni mad-dinja kollha kien isir bil-Latin. Anki f'Malta allura il-qassis kien qaddes b'lingwa li forsi ftit kienu jifhmuha u barra minn hekk ħafna mit-talb tal-Qudies għall-qassis kien jgħidu b'vuċi baxxa bilkemm jinstema'. U allura n-nies prattikament fil-Knisja kienu jew jgħidu jgħidu rożarju, jew jgħidu xi talb ieħor, kien hawn ħafna kotba ta' devozzjoni li n-nies kienu jgħidu jaqraw, jew inkella kien ikollhom f'idejhom xi traduzzjoni bil-Malti tal-Qudiesa għal kienu jsegwu b'xi mod dak li l-qassis qiegħed jgħid bil-Latin minn fuq l-artal. L-ewwel Qudiesa bil-Malti saret fil-21 ta' Settembru tal-1964, jiġifieri f'jum l-Indipendenza. Biss fil-Knejjes imbagħad daħlet ftit xhur iktar tard, daħlet f'Novembru tan-1964 tal-1964. L-ewwel traduzzjoni bil-Malti saret kienet protestanta, ħanibdew minn hekk. Il-protestanti bdew kollox. Kien hawn persuna, Michiel Ange Camilleri, li kien qassis imma mbagħad ħareġ u sar qassis protestant. U il-protestanti tawh żewġ xogħlijiet importanti. L-ewwel li jirrevedi il-kodba tal-Bibbja li kien diġà qaleb Michelangelo Vassalli. U mbagħad anki ikompli dawk il-kodba li ma lħaq spiċċa biex hekk ikollhom it-Testament il-ġdid kollu. Imbagħad Michiel Ange Camilleri talbuh ukoll biex jaqleb il-Book of Common Prayer li huwa il-ktieb tat-talb li jużaw il-protestanti. Minn hemmhekk imbagħad bdew il-tradutturi kattoliċi. Naturalment, biex ngħidu kollox dak iż-żmien ma kienx hawn copyright u l-ewwel tradutturi Maltin ikkupjaw kemm setgħu minn fuq Camilleri. Ġif dak li huma translations tal-iskrittura, translations tal-salmi, ħadu ħafna minn fuq Camilleri. Ġifieri Camilleri b'xi mod anki ikkontribwixxa għat-traduzzjonijiet bil-Malti. Imma l-ewwel ktieb uffiċjali li ħareġ uffiċjali fis-sens l-ewwel traduzzjoni stampata bil-Malti kienet minn Richard Taylor u dan Richard Taylor ħareġ l-uffiċċju tal-Ġimgħa l-Kbira, tal-Ġimgħa Mqazza. Fuq naħa fuq kolonne kienu jkunu fuq naħa jkun hemm il-Latin u fuq naħa jkun hemm il-Malti. Imbagħad insibu sensiela ta' manuskritti li ma ġewx ippubblikati għal raġuni jew oħra, pereżempju Fortunato Panzavecchia għandu manuskritt tal-Qudiesa bil-Malti. Sabiħa wkoll manuskritt ieħor ta' Ludovic Mifsud Tomasi li dana qaleb il-Qudiesa b'mod oriġinali tassew, forma ta' poeżija. Imbagħad importanti ħafna fl-istorja tat traduzzjoni bil-Malti kien il-kontribut ta' Giuseppe Muscatat Pardi. Giuseppe Muscatat Pardi fil-bidu tas-seklu 20 qaleb il-Qudiesa għall-Malti, imbagħad iktar tard fl-1918 ħareġ il-Missal, l-ewwel Missal bil-Malti. Interessanti x'jgħid lin-nies ta' dak iż-żmien. Jgħidilhom għalkemm żgħir fil-qies għandkom ktieb biex tkunu tistgħu issegwu kull ma jgħid il-qassis kelma b'kelma. Anzi mhux biss issegwu miegħu, tieħdu sehem miegħu fil-Qudiesa għax il-Qudiesa kif jgħid il-qassis hija s-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom. Sabiħ ukoll il-kontribut ta' Vincent Cassar. Vincent Cassar għamel proġett differenti minn ta' Muscatat Pardi. Għaliex Muscatat Pardi il-ktib tiegħu kellu żvantaġġ wieħed li inti titqgħod tqalleb minn naħa l-oħra. U ħafna drabi sakemm inti tkun wasalt u sibt il-post ta' dik it-talba l-qassis ikun ġaqala.
Kassar ħareġ b'daw il-libretti kull ġimgħa. Immaġina li inti toħroġ librett kull ġimgħa bil-Latin u bil-Malti u għandek il-quddiesa tibda mill-bidu sal-aħħar, ma tixtoq tqalleb lem u tqalleb law. Dana il-fuljett fidejhom min setgħu isegwu il-quddiesa. B'dana il-mod hekk rajna kemm kien hawn attività qabel ma wasalna għall-quddiesa uffiċjali bil-Malti. Għat-traduzzjoni uffiċjali ħadmu grupp ta' nies. Pereżempju, għal fejn kienet tidħol l-iskrittura, ħadu ħafna mit-traduzzjonijiet tal-professur Sajdon. Irranġawhom xi ftit għax il-traduzzjoni ta' Sajdon kienet bbażata fuq is-Semitiku. Kien hemm mbagħad Monsignor Lupi, Monsignor Arthur Ser Pulicino, Valentin Barbara, li daw bħala tim fil-nofs is-snin 60 ħadmu jien ngħid bla waqfien biex għamlu dawna it-traduzzjonijiet. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.